Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa illi tajjeb ngħidulkom illi ħajkun format totalment ġdid. Eżempju, llum jismu iktar it-triq tiegħu għalissa mmorru fit-triq il-Majstral u ħammorru niltaqgħu ma' persuna li suġġerejtunna intom biex niltaqgħu miegħu u nsiru nafu daqsxejn iktar dwar kif jara l-Birgu. Tlaqna x'għandna mixja. Taf li ċità tinħossni. Ejja, tagħmilx hekk. Isni l-ewwel darba. Ndoq. Mela ndoq u nitilqu niġru jekk ma jkunx hemm. Ejja law. Emmu? Kif aħna, Fader, all right? Għassu sħana. Mela. Zmiena, Fader, zmiena. Ejwa, zmiena. U aħna ħanterġa' niskomodawk naqrik ta' soħduk dawra fi sħana. Kurtax, allura. Inti l-ewwel persuna li għażilna triq tagħna biex flimkien miegħu biddawwarna daqsxejn postijiet partikolari fil-Birgu. Sewa. Eżempju hawnna qegħdin hawnhekk fit-triq tiegħek sewwa. Din hija triq il-Majstral illi jiena twilit f'din id-dar. Hawnhekk. Fiżikament twilitaw. Ġurnata kbira kienet dak kien weldu d-dar, qed ngħidu fl-1900. Aħna qegħdin oħti kbira sena akbar minni, jiena, mbagħad għandi tlieta warajja. Jiena twilit din id-dar u kbirt fiha għax billi jiena assis ma morx ngħix waħdi, imma bqajt ngħix ma' mal-papa. Ħuti kollha żewġ u kollha ħarġu minn. U titri minn meta qed issemmi dawk iż-żminijiet. Sawa. Li għallum inbidlet ħafna. Inbidlet għajlek, l nis fin-nies inbidlet ħafna. Ġivjena niftakar di triq, aħna konna pratikament, it-triq kienet il-playground tagħna. Imma meta ġifieri meta konna tfal, sintendi, jiena kbirt fis-snin 60 meta karozzi kienu minimi. Ġifieri iktar karrettuni kon kien hawn, niftakar il-karretta ta' Zibbel karretta, literalment karretta, niftakar. Mhux biss, miskien dak kien jitfalla mbagħad il-ħadied fil-ġenb biex jabbi kemm jiflaħ. Niftakar tal-ġelat bħalissa dal-ħin kien jiġi fis-sajf iddur bil-ġelati, bil-bezzun hekk tiftakru. Tiftakar tal-pastizzi bil-qoffa f'idejh, ġifieri dawk kienu affarijiet sbieħ li ma tinsihomx illum spiċċaw sfortunatament. Imma viżwalment inbidlet ukoll? Le, viżwalment in-nies inbidlu, viżwalment dara l-istess, ġifieri l-istess naħseb sar anki progress fis-sens li l-Aberx tal-Ingilterra li issa narawha fil-fatt kienet irrestawrata. Fi żmieni kienet dar privata, u mbagħad għaddiet ukoll għand il-gvern, u l-gvern irrestawra u saret l-Aberx tal-Ingilterra se nitkellmu aħna. Imma daw it-toroq interessanti ħafna. Dinha it-triq waħda mill-iktar antiki jekk tara fil-isfond hija dar Normanna. Nejjiet nindu, Minħejjiet punti tfakkar fl-Indina. Għaliex din hija waħda mill-iktar dar antiki u fil-fatt hija l-arkeoloġija Normanna. Ġifieri l-Birgu Normanni kienu Malta wkoll, sintendi, kif nafu wkoll, din hija waħda mill-iktar dar antiki. Tinnota wkoll illi ż-żonqor għadu l-antika u dan l-antikissimu ġifieri di kollu żonqor hawnhekk bit-tarax kollox, immaġina. Konna hawnhekk kienu nagħbu l-futbol, aħna letteralment hawn kien ikun isu ground tal-futbol. Kontu tilgħabu l-futbol. Hawnhekk nagħbu l-futbol, jew min ikun għan-niżla. Jew hawnhekk. Kien ibagħti nara l-gowl. Hawnhekk kien il-ground tagħna. Kien iktar fair. Iktar fair. Isma' nimxu għat-tieni post li għażilt int. Morru għat-tieni post. Aħna fil-bigu għandna espressjoni ħammur sal-pjazza. Immur sal-pjazza biex nisma' l-aħbarijiet, biex titkellem fuq ħaddieħor. Imma anki l-pjazza niltaqgħu, nitkellmu, nieħdu gost, niddiskutu, nixrobu xi ħaġa, kull attività soċjali tal-festa hawnhekk issir fil-pjazza. Jiġifieri hemm din ċertu il-qalb tal-belt. Ħajfakru wkoll il-famuż torri. It-torri kien hawnhekk fin-nofs illi dwarhom diskussjoni sieħa jekk għandu dal-imbirek torri jitlax mill-le, imma kien proprju hawnhekk fin-nofs. Imma ħajfakruh dan it-torri, se jagħmlu ħajħaffru l-pedimenti tiegħu minn ġdid, jagħmlu spiċ taħġiġ hekk u jagħmlu xi ħaġa fejn. Għal jagħmlu arloġġ kien hemm. Kien hemm alloġġ li jgħidu dak kien tower fuq kellu l-alloġġ u jgħidu li Lavallett kien jidderiġi l-assedju minn fuq. Ġifieri ħaġa interessanti ħafna dan l-alloġġ. San Lawrence fin-nofs, il-San Lawrence huwa l-patrun tal-Birgu, sintendi, allura dan il-monument sabiħ ħafna li San Lawrence illi wkoll għandu bżonn ir-restawr u naħa l-oħra importanti wkoll il-monument tal-Vittorja li jfakkar l-assedju
il-rebħa tal-Musulmin, tal-insara fuq l-Musulmani fil-1565 il-Birgona dal-monument jifaka din Vittoria u għalhekk il-Birgu jingħata l-isem Vittorjosa. Forsi l-isbaħ palazzjaw fil-pjazza huwa il-palazz li huwa għeżin tal-banda San Lawrenz, għaqda mużikali San Lawrenz, Palazzo Huesca. Huesca hija l-belt fitwila San Lawrenz, by the way, il-mullura għal-bidu tas-seklu 17, 1800 u xi ħaġa. U sabiħ ħafna, għadu kemm kien restawrat, u hija huwa l-post fejn iż-żazax tagħna jitgħallmu strument kif tafu u mbagħad joħorġu jdoqqu anke mal-banda. Naħseb huwa l-isbaħ palazz għandna fil-pjazza. U laqgħet insemmu żgħażagħ immorru sal-Youth Center. Imma sa-Youth Center, dana huwa Youth Center, ħan ngħidulu Youth Center. Hawnhekk ukoll jien għandi memorji sbieħ. Jien smajt li kellek x'taqsam ma kif jidher illum, mhux hekk? U konna hawnhekk niġu bħala tfal l-uniku posti kien hawn. Sala sabiħa ħafna kbira di u l-idea tkun li filgħodu tkun post tal-anzjani, fil-għaxija għal-adolescenti, noftanar, u fil-għaxija wara 8 għazzazax. U fuqa, hawn is-sala parrokjali li teatru. Għax din sala wkoll konna tfal kienet it-tokis tal-Birgu. Kollox Maltijus intom. Kien it-tokis tal-Birgu, jien niftakar hekk, konna it-tokis hawnhekk, l-uniku tokis li kien hawn il-Birgu, kienet il-parroċċa li torganizzaħ, kien hawn film fis-sadej u l-ħor fis-seba. U niżlin bil-mod il-mod lejn il-Knisja. Naħseb l-Knisja. Huwa post speċjali għalik għal nista l-Birgu. Anki hawnhekk speċjali, hawnhekk kien ċimiterju. Hawnhekk fi qegħdin u kienu hawn mitfuna ħafna minn dawk li mietu fl-assedju. Fil-fatt milux dal-ġebel inqala u sibnihom, ġi laqqasu fond ta' metru. Hawnhekk kien ċimiterju propja. Kien jisfnu ħafna nies. Kien hemm ħafna nies ukoll mitfuna fil-Knisja. Fit-8 ta' Settembru noħorġu mbirku hawnhekk il-mejtin, għax huwa post sagru għalina, tifhem. Mbagħad iċ-ċimiterju mbagħad imbena barra l-Birgu fil-periferija ħdej della-sal il-kulleġġ, imma hekk kien proprju l-ewwel ċimiterju tal-Birgu. Din hija l-Knisja li għandna bħalissa. Din hija mhux il-Knisja li sabu l-Kavallieri, għax il-Knisja antika sfortunatament kienet ħadet in-nar u nqerdet. U din kif tara fuq il-bib hemm l-annu din infetħed il-Knisja fl-10 ta' Wissu tal-1691. Ġifieri din l-Knisja li mbagħad bniha Lorenzo Gaffa, wara l-ewwel waħda kifet ħadet in-nar u l-Gran Mastru ikkummissjona lill-arkitett mill-Birgu Lorenzo Gaffa biex jibni knisja ġdida. Mumenti speċjali għalik f'din il-Knisja. Dik-Knisja jiena tammit fiha, għamilt l-ewwel qalbina, għamilt l-ewwel qudiesa tiegħi. Żewwiġt il-ħuti kollha barra waħda għax kienet ikbar minni. Għammitt il-neputit kollha fosthom il-neputi Matthew. Milux għammitt il-funata tal-papa wkoll, ġifieri kienet. Kull tappa tal-ħajja saret ġew. Li kieku ma konx mill-Birgu. Diffiċli għalih. Minn fejn kont tkun? Għax aħna Għażel post rispondienti. Aħna nippruvaw nsibu li persuna ta' wara jkun minn dak il-post partikolari. Ara, jiena nasab l-iktar belt sabiħa li ġobni Malta hija l-Imdina mbagħad. Mela diki. Xaħat mill-Imdina tridu tissuġġerunna lil min ma' min ħanimxu biex insibu l-ewwel neffej joqgħod l-Imdina. U xemm importanti fl-Imdina. Eżatt. Fader, aħna nirringrazzjawk, nispera li ħadd gost daqskemm ħadna gost inżurna fuq aħna. Jekk xi ħadd iltaqa' miegħu għandkom 3 sigħat mixin easy u jispjegalkom ġifieri. Fil-Knisja jkun 3 darbit kull nhar ta' ħadd żgur, ġifieri tinsertaw ħdejja. Grazzi Fader.